ġo kun li huwa biex ngħidu hekk l-Akkademja tal-Malta Self Defense Academy fejn ġejt niltaqa' ma' Sifu Mark li tamal biex nħawat it-titli ta' kun u Sifu eċetera. Bonġu, grazzi tal-li ġejtu. U ma salvu xejk, salvu. Mela, aħna kont nitkellmu fl-istudju Andrea qed jitkellem dwar is-self defense tajjeb. Intom Akkademja ta' self defense kemm ilkom tagħmlu kung fu self defense u xejn? Iva, sabottejt. Aħna ilna dis-sena laqna 19-il sena ftuħin. 19-il sena ma' 19-il sena, iva. Għaddejt kif għattinti il-bażi tagħna huwa kung fu li huwa arti marzjali Ċiniża b'influwenza qawwija ovvjament fuq id-difiża personali jew il-kelma aktar komuni hija self defense. Bażikament l-għan prinċipali huwa li wieħed jitgħallem jiddefendi ruħu f'sitwazzjonijiet li jistgħu jinqalgħu fil-ħajja ta' kuljum. Konna qegħdin nitkellmu ftit qabel bdejna. Ekku, meta tgħidu self defense tajjeb, min importanti li jitgħallmu self defense hemm xi ħadd li jista' jitgħallmu hemm xi eta nara salvu hawnhekk issa salvu ħankellmu dal-waqt. Però is-self defense min għandu jitgħallmu? Jiena nemmen l-opinjoni tiegħi li tkun kapaċi tiddefendi lilek innifsek hija l-iktar ħaġa importanti u għandna nieħdu ħsieb niddefendu anke affarijiet tagħna tal-ħajja tagħna karozza, proprjetà. Mela li xi wieħed m'għandux ikun kapaċi jiddefendi lilu nnifsu. Mela nemmen illi kulħadd għandu ikollu forma ta' bażi li jkun kapaċi jiddefendi lilu nnifsu. Anke tfal mill-iskejjel jew tfal żgħar ikollhom idea bħal meta tgħid first aid pereżempju, ikollok bażi, mhix bil-fors kulħadd jieħdu li jagħmel snin jitrejnja bħal ovvjament min ikun bħalna jitret ta' kuljum, però nemmen li għandu ikun available għal ħafna nies. Intom bħala akkademja ovvjament tinsistu li jisma' huwa self defensive, intom mhux ma tagħmlux il-martial arts biex wieħed jibda ġlied u x'hekk. Le, laqas xejn, anzi ħafna nies li jitrenjaw il-martial arts huma nies li ma jħobbux il-ġlied. Ġifieri kif qed ngħidu l-iskop huwa li inti jekk tkun f'sitwazzjoni l-affarijiet mhux tkabbarhom imma tiddefendi ruħek, tinneutralizza dak l-attakk, dak il-periklu, però mhux biex taqla ġlied jew tikkawża problemi ovvjament fis-soċjetà jew hekk għax xejn, anzi nies li jitrenjaw l-arti marzjali huma nies li normalment iħobbu l-paċi, iħobbu l-kwiet u ħafna drabi disċiplina wkoll. Eżatt, hemm il-benefiċċji ta' fitness u x'naf. Iva, aħna noħdu l-klab tagħna ġifieri d-disċiplina hija parti importanti sewa kemm għat-tfal, għax nagħmlu tfal, id-disċiplina, rispett u kontroll fuq anke l-emozzjonijiet tiegħek u anke bejnietna mit-tislim, il-forms, il-disċiplina parti kruċjali mal-arti marzjali, speċjalment fil-kung fu ovvjament ukoll. Issa waqturina xi moves, però qabel ma mmorru għal moves saqsik, dejjem narakom biċ-ċintorini. Dak iċ-ċintorini l-kuluri, taf hemm il-white belt, il-black belt u ħafna kuluri in between. X'ifissru b'għedu ieħor? Il-belts jew fil-kung fu ma sex jissu mill-kelma terħa jiddefinixxu ir-ranking, jiġifieri il-livell tal-istudent. Mela meta student jibda tradizzjonalment jibda white belt l-abjad u mbagħad ma' kull grading ma' kull eżami bniedem dejjem jieħu ċertifikat u jieħu kulur li jissinifika il-livell tiegħu. Tradizzjonalment il-kulur dejjem jiskuraw, ġifieri jibda mill-abjad kif attinti u jasal sal-iswed, iċ-ċintorin iswed. Ġifieri huwa il-livell tal-istudent. U mbagħad l-iswed jiġi hemm jieħed kemm minn ġuġitsu Le. Għax jiena kulħadd jaħseb veri, ma għamilt ħafna affarijiet f'ħajti. Kun missejthom ftit u nitlaqhom wara xi ħaġa oħra forsi parti mill-ADHD li għandi jiena. Imma meta fil-ġuġitsu kien ikollok il-dance jgħidulhom, jiġifieri tibda first dan l-iswed, second, dak l-iswed tista' ġibu iswed aktar skur biex ngħidu hekk. Le mhux aktar skur, imma huma livelli, jiġifieri first degree, second degree u first dan, second dan li normalment jissinifikaw l-esperjenza u dedikazzjoni għall-arti marzjali li tkun qed tagħmel. Mela. Imma l-kulur jibqa' iswed. Sakemm tagħmel sitka warm-up ħanker dik Salvu. Huwa student minn tiegħek, Salvu. Kemm jekk titrejja martial arts? Jien nitrejja martial arts u da l-aħħar jisu 4 snin u nofs 5. Qed ifakkarni Mark li bħal speċi ħanal 14 sena u 19 sena u niftakar li fil-15 anniversarju kontaw jiena. Salvu, inti l-ewwel għandek titkellmu qabel l-importanti li tibda titrejja minn tkun żgħir ikollok vantaġġ. Imma ta' kemm bdejt. Jiena bdejt jisu allura kelli dis-sena ħanalaq 60 jekk alla jrid, ġifieri bdejt jisni ta' xi 55 years. Ġifieri għandi fiċ-ċans nibda nitgħallem. Ta' żgur mela, kulħadd huwa għalejja billi jiġi jitgħallem u self defense kif qed jgħid Mark huwa importanti għaliex illum is-sitwazzjoni tal-ħajja fa' speċi jiċċallenġjawk.
Għandek ħafna domestic violence, it-tfajliet importanti li jitalmu, it-tfal, bullying l-iskola, tifhem. U għalmenu jkollok il-basic ta' kif tiddefendi ruħek biex tinneutralizza l-opponent tiegħek kemm jista' jkun minn arma tweġġa' int u tweġġa' l-opponent tiegħek. Issa Salvu, inti x'effett tagħmilek dal-martial arts fuq ħajtek għax ta' 55 ġeneralment nintefaw jintertina jiena ta' għandu wkoll nintefaw dan noqgħod nara television, ma ta' 55 ħafna drabi jgħidu naħseb biex nirtira. Inti x'effett tagħmilek il-martial arts? Bażikament jien xogħol ju bħal speċi relaxing, bħal speċi xogħol huwa challenging, korrajt, imma xtaqt xi ħaġa differenzi li nċaqlaq. Tista' jgħid x'taħdem fil- Jiena propjament huwa nursing officer. Nursing officer. Charge minn section fid-Dipartiment tas-Saħħa. Allura xtaqt li bħal speċi l-eżerċizzju naf kemm importanti fil-ħajja u xtaqt li niżviluppah u niċċaqlaq ftit kuljum kemm jista' jkun taħt is-supervision ta' Sifu Mar li għallimna il-coordination tal-movements, kicks, blocks u punches, jiġifieri biex nkun mod koordinat u ordnat biex tiddefendi ruħek. All right. Mela, int kont eċitat qabel dan, però vera kont tajjeb u vera taf dik kelma faċli, reġi toqgħod taqta' qalbi. Issa però rid nara kemm inti tajjeb fil-ġdid ħadruni xi ftit. Self defense int ħadd attakka l-Mark u x'hekk illum Mark jiddefendi Mark u Mark jiddefendi ruħu. Mela, nibdew turna xi ħadd x'ħadruna Mark. Mela għandna li kellna moħħna xi ħaġa li tista' tiddaħħal ma' kull dal-mod, aħna kif edna mhux ħanaqqa nużaw affarijiet aggressivi ħafna, mela qed iżomm u qed tagħmel lok fuq l-ispalla. All right, okay. Issa jien qed niġi warajkom ħabba l-mikrofon, però nibgħu niżluh lejn niġu nagħmlu ħalli jaraw għat-telespettaturi jekk jogħġbok. Istess, mela finaw, għabdet mill-ġaketta, għabdet mill-ispalla, qed tuża l-ġok, niżel hemmhekk. All right? Okay. Hija l-ewwel waħda. Turuna xi ħaġa oħra għax qed jogħġobni jiena x-xogħol. Mela, xaħat għabdek mill-lejt, per eżempju, ximkien, jgħad barra l-istess, għanna użaw nżommu lejt, namlu lok fuq il-rest, minnem, għand iżiddu dak il-mod. All right? U dawn, kemm ma diffiċli biex titallim, ovvjament, li għaffet li għatnawru ma basic ħafna, bażiċi, ġifiri jibdew bil-mod, ġifiri aħna kif anka għal-salvu. Hemm livelli li tibda bil-beginners, u mbagħad ikun hemm ovvjament iktar ma titla' hemm il-kicks, hemm punches, hemm strikes b'idej, bil-kneecap, dawk dejjem titla' aktar il fuq. Meta naraw daw il-films bħal ta' Bruce Lee, eċċetera, kemm minnhom ikun vera? Mistaqsija għad tistaqsija di. Ovvjament huwa film, so ġifieri hemm stuntmen, hemm preparamenti, ġifieri il-bażi jekk inti ħatara kick, jekk ħatara moviment huwa veru minnu. Pero nafu li ħafna minnhom huma stuntmen, ħafna minnhom qas ikunu arti marzjali ma jkunu akrobati, ġifieri jittieħdu naqra li huma films sewwa. Ħadru xi movie ieħor intom jew inti xtaqt tagħmel xi ħaġa wkoll jew iktar tard? Forsi nagħmlu aktar tard, però jekk. Tajjeb, mela ħanuruk xi ħaġa differenti. Mela, ġejja daqqa kapon sewwa, mela ġejja daqqa kapon il-qajnija li aħna ngħidula blok sewwa, mela. Inti blokka l-importanti inti blokka. Ovvjament, biex nkella tinħadd sewwa. Sa minn hemm aħna nitlu minn hawn, nużaw il-ġisem ta' dak li jkun, nużaw il-ħib, leg. Tużaw il-body weight ta' dak li jkun, intom kont trieħu xejn. Iva. Jiena nixtieq nipprova waħda, ġifieri. Jiena lest li sabbatni, mhux ħanħu bħal tal-film, ġifieri. Insurance fidejk. Insurance fidejja. Tara Dorjen għara x'nagħmel għall-programm jiena, għara x'nagħmel. Ġifieri nagħmel naqbad ħanilabilek. Tista' taqta' ta' jekk jogħġbok. Ejja, ta' minn hemm qed